Għal ħafna familji għawissu fis-servaganzi, għal uħud kien waqfa mir-rutina. Fil-waqt li għal oħrajn kienet okkażjoni tajba għal vaganza. B'kollox skont l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kien hemm il-fuq minn miljun passiġġier li vjaġġaw minn jew lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fix-xahar ta' Awwissu, bl-aktar jum impenjattiv ikun dak ta' lejliet Santa Marja, hekk kif ġew irreġistrati kważi 40,000 moviment tal-passiġġieri. Mill-2024 l-hawn jidher li l-moviment tal-ajruplani żdied b'5.1%. Fil-waqt li r-rata tal-okkupanza tal-postijiet fuq it-titjiriet kienet ta' 91.6% li hija l-ogħla rata ta' okkupanza li ġiet irreġistrata fl-2025 sissa. Is-sena l-oħra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta laqa' 8.96 miljun passiġġier u rreġistra tkabbir ta' kważi ta' 15% fuq is-sena ta' qabel. Dan kien riżultat ta' skeda li għaqdet l-Gżejjer Maltin ma' 109 il-destinazzjoni. Il-kumpanija komplet tinvesti jekk kif inawgurat 4 spazji ġodda ta' parkeġġ tal-ajruplani, city scanners ġodda fis-security screening area fil-waqt li żdiedu 2 conveyor belts oħra fis-sala minn fejn il-passiġġiera jiġbru il-bagalji. Investiment min-naħa tal-ajruport sabiex ikompli tejjeb l-esperjenza tal-passiġġieri. Jidher li s-suq Taljan kien responsabbli għall-ikbar persentaġġ ta' passiġġieri li waslu jew telqu mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Ir-Renju Unit kien it-tieni l-aktar suq popolari. Waqt li l-aktar ajruporti Taljani popolari kienu Fiumicino f'Ruma u Fontana Rossa f'Katania, fir-Renju Unit kien dak ta' Gatwick f'Londra. Interessanti il-fatt li r-rotta għal Gatwick tul l-iskeda tas-sajf qed topera minn 4 linji tal-ajru. Il-Ġermanja u Franza ġew fit-tielet u r-raba' post fil-klassifika tal-iktar ajruporti popolari waqt li s-suq Pollak jidher li qabeż l-Ispanja.